Il-President ta' Malta Mary Louise Colejro Preca tittama li tħassib li tqajjem dwar l-abbozz ta' liġi li jemenda lat dwar protezzjoni tal-embrjuni b'mod partikolari fejn tidħol l-etika u l-morali ikunu indirizzati qabel ma' liġi ta' Salanda għal-firma. Saħqed dan il-President stess f'risposti li tat lil The Times of Malta meta ġiet mistoqsija jekk hix lesta li tiffirma liġi hekk kif inhi bħalissa. Isaħqet li wara li saret is-sejħa għal dialogu aktar wiesa' ikella laqa mal-Ministru Fern u għalhekk issa tittama li l-liġi tieħu konsiderazzjoni it-temi etiċi u morali. L-erba' fil-Kumitat għax-xogħol tal-Kamra, il-Ministru Chris Fern qal li l-Gvern irid li d-diskussjoni dwar it-tieni qari tal-abbozz ta' liġi dwar il-protezzjoni tal-embrjuni tintemm fis-seduta ta' nhar it-tlieta li ġej bil-vot fuq it-tieni qari mistenni jittieħed fit-23 ta' Mejju. Il-Gvern irid ukoll li wara li tgħaddi għal stadju ta' kumitat din il-liġi tingħalaq mill-istadji kollha sa meta l-Parlament jaġġorna l-vakanzi tas-sajf fl-4 ta' Lulju jew f'data li jaqblu fuqha iż-żewġ naħat tal-Kamra.